Ma inħobbok. Min kien jaħseb li kellha tkun l-aħħar darba li smajt leħnu. Hekk sqarret fil-qorti Isabel Bonnici Jean Paul Sofia e kif il-ħamis bdiet l-inkjesta pubblika brabta mal-mewt taż-żagħżugħ fit-3 ta' Diċembru li għadda. Fix-xhieda tagħha mimlija emozzjonijiet, Isabel Bonnici marret lura meta għal madwar 6 sigħat sħaħ kellha tistenna biex tirċievi aħbar dwar binha. Isabel Bonnici kontinwament bdiet tistaqsi lilha nnifisha jekk binha kienx qed isejħilha biex tmur tħaddnu magħha. Ħasbet jekk forsi binha jinsabx taħt it-tifrik waħdu muġuħ. Iżda kull ma setet tagħmel kien li tistenna. Isabel Bonnici qalet li l-bina qatt mu se tarah jiżżewweġ u jkollu tfal, iżda tal-anqas trid tara li bina ma jkunx miet għal xejn. L-inkjesta pubblika bdiet f'awla 22 quddiem l-imħallef Joseph Zamit Mekin, l-Awditur Ġenerali Charles Dekwara u l-espert tekniku il-perit Mario Kassar, fejn l-hom appellat biex dan il-każ jieħduh bis-serjetà ħalli l-ebda persuna ma tgħaddi minn dak li għaddew minnu bina u l-familja kollha. Isabel Bonnici talbet lill-qorti biex tul din l-inkjesta pubblika iżżomm f'moħħha numru ta' mistoqsijiet li finalment għandhom jiġu wieġba. Mistoqsijiet brabta ma' nuqqas stazzjonijiet u sigurtà fejn jidħol is-settur tal-kostruzzjoni. Għal-ġenituri taż-żagħżugħ John Sofia u Isabel Bonnici qed jidhru l-avukati Therese Komodini Kakija, Yves Borg Kostanzi u Matthew Kutajjar. Wara x-xhieda ta' Isabel Bonnici kien imiss li jibda x-xhieda taħt ġurament il-Ministru responsabbli mix-xogħol pubbliku u l-ippjanar Stefan Zrinzot Sappardi. U ġie mistoqsi dwar l-OHSA u l-BCA fejn ikkonferma li hemm bżonn mezzi aktar sostenibbli għas-sigurtà tas-settur tal-kostruzzjoni. L-imħallef talab lill-Ministru biex jgħid kemm hu l-ammont ta' persuni li jaħdmu fis-settur tal-infurzar. Bir-risposta tkun 20 persuna madwar Malta u Għawdex. Min-naħa tiegħu il-Perit Kassar qal lill-Ministru li mill-osservazzjonijiet tiegħu hemm bżonn li jkun hemm persuni on-call meta meħtieġ. Il-Ministru wieġeb li dejjem ikun hemm ħaddiema mal-BCA lesti li jwieġbu għall-mistoqsijiet tal-pubbliku. Iżda l-Perit oġġezzjona għal dan u sqal li dan mhux minnu. Bil-pubbliku jeħtieġlu li jkollu komunikazzjoni faċli. It-tielet u l-aħħar xhud kien il-Ministru għall-Finanzi u x-xogħol Clyde Caruana fejn ġie mistoqsi biex jispjega l-proċess kollu fejn jidħol loti tal-finanzi għas-settur tal-kostruzzjoni. Il-Ministru qal li hu responsabbli biss mill-finanzi iżda spiċċa kontradixxa lilu nnifsu meta qal li hu jkun jaf meta jkun hemm ħtieġa ta' żieda fl-impjegati għalkemm ma jidħolx fil-proċess. Iż-żewġ ministri mistennija li jerġgħu jiġdu f'seduti futuri. Is-seduta li jmiss se ssir fi 17 ta' Awwissu u se tkun qed tiffoka fuq is-sikurtà u s-saħħa brabta mal-każ innifsu.